Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa' xfar b'ilma umli ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena nbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Insellem lil kull wieħed u waħda minnkom li qegħdin tissieħbu f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Il-mulej jimxi magħna, il-mulej jifhem is-sitwazzjoni li nkunu fiha. Il-mulej jqawwilna qalbna. Illum fl-Evanġelju Ġesu jitkellem dwaru nnifsu bħala id-dilja l-vera u aħna l-frijej. U lek isejħilna biex tibqgħu maqudin miegħu kif il-fera biex tibqa' ħajja titkun maquda mad-dilja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu inti ir-raj it-tajjeb tagħna li tagħti ħajtek għan-naċ tiegħek. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej Ġesu inti d-dilja l-vera u aħna l-frijej. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej inti triq il-verità u l-ħajja. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti tħobb is-safa u troddulna mill-ġdid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tal-qaddejja tiegħek li inti ħlisthom mid-dlamijiet tan-nuqqas ta' fidi u għamel li qatt iżjed ma jitbedu mid-dawl tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu f'Antiokkja xi wħud mill-Ludija u bdew jgħallmu lill-aħwa. Jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċiżjoni skont id-drawwa li ġejja minn Mosè, ma tistgħux issalvaw.
Pawlu u Barnaba qamu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bisħieħ. Għalhekk għatawa li Pawlu u Barnaba u xi wħud oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-Apostli u l-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Il-ġemgħa tal-Knisja marret tqabbadhom it-triq u huma għaddew mill-Feniċja u s-Samarija jitkellmu fuq il-konverżjoni tal-pagani u jniżlu ferħ kbir fost l-aħwa kollha. Meta waslu Ġerusalemm, il-ġemgħa tal-Knisja, l-Apostli u l-Presbiteri laqgħuhom tajjeb u huma għarfuhom b'dak kollu li Alla kien għamel magħhom. Iżda xi wħud min-naħa tal-Fariżej li kienu hemmnu qamu jgħidu jeħtieġ li l-pagani joqogħdu għaċ-ċirkonċiżjoni u jkunu obbligati jħarsu l-liġi ta' Mosè. Għalhekk l-Apostli u l-Presbiteri iltaqgħu flimkien biex jaraw din il-kwistjoni. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajl l-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda, lejha it-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Hemm skont il-liġi ta' Iżrael ifaħħru isem il-mulej għax hemm twaqfu t-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet ta' dar David. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom jgħid il-mulej, min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena dilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtagħha. U kull waħda li tagħmel il-frott jiżborha u jnaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba l-kelma li qedtilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din il-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hija grazzja kbira li matul żmien il-għid, matul dawn is-7 ġimgħat ta' żmien il-għid, naqraw prattikament kuljum silta wara l-oħra mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli huma l-esperjenzi tal-ewwel insara. U kif konna qegħdin naraw u nibqgħu naraw, l-insara du minn bosta esperjenzi. Narawhom b'ħeġġa kbira iwasslu l-Evanġelju, il-bxara tajba dejjem minn post tal-ieħor, b'entużjażmu kbir. Ġieli iltaqgħu ma' intoppi ma' diffikultajiet, meta anki sabu minn għamilhom reżistenza. Illum bdejna naqraw parti mill-Atti tal-Apostli fejn inqalat diffikultà partikolari u di naqraw dwarha anki għada u pitada l-ġimgħa.
X'kien ġara? Għal-bidu l-insara kienu kollha ġejjin mir-reliġjon Ludija, kienu Lut li laqgħu l-aħbar it-tajba ta' Ġesu u tal-Apostli u mbagħad u saru nsara. Imma mbagħad biżmien kif smajna xi ġranet ilu, il-pagani wkoll laqgħu l-aħbar it-tajba u bdew insiru nsara. U hemm dibattitu kbir għax kien hemm min beda jgħid li il-pagani qabel ma jsiru nsara l-ewwel jridu jħadnu ir-reliġjon Ludija u josservaw il-liġi ta' Mosè u anki ħafna drawwiet li kellu l-poplu Ludi. U kien hemm grupp fost dawn il-Lut li kienu akkaniti ħafna, kienu fanatiċi, jgħidulhom il-Ġudaizzanti, kienu fanatiċi ħafna u bdew isostnu hekk. U għalhekk kien hemm bżonn li ikun hemm diskussjoni kif għandu isir għal dawn in-nies li minn pagani isiru nsara. U llum għandna il-bidu ta' dan il-proċess ta' riflessjoni, dal-proċess ħanajdulu ta' konsultazzjoni fejn il-ġemgħa tal-Knisja bdiet tiddiskuti dan il-punt li kien punt jaħraq ħafna. Kien hemm naħa qiegħda tgħid mod u naħa qiegħda tgħid mod ieħor. Il-Papa Benedittu XVI kemm il-darba kien juża espressjoni, kien jgħid li madwarna llum għandna id-dittatura tal-relativizzazzjoni, kelma naqra tqila, x'jiġifieri? Jiġifieri qisu kull opinjoni hija tajba. Hemm min jgħidlek kollox huwa relattiv u iva kull opinjoni hija tajba. Meta għalkemm għandna l-koll kemm aħna nistmaw u nirrispettaw l-opinjoni ta' xulxin u nisimgħu il xulxin, imma kemm importanti li niddistingwu bejn dak li huwa veru u dak li mhuwiex veru. Għax kultant il-bniedem jaqaf l-ingann. U allura meta jaqaf l-ingann jitfixkelu u anki jfixkel il-ħadd ieħor miegħu. Kemm kbira r-responsabbiltà li l-koll għandna bħala nsara. Kemm kbira r-responsabbiltà ta' min għandu id-dover li jmexxi. Għaliex il-kelma ta' mexxej, il-kelma ta' saċerdot, għandha tkun kelma li tkun ibbażata fuq il-verità. Fejn il-verità li waslinna Kristu, il-verità li tallimna l-Knisja. U għalhekk il-Papa Benedittu li kien spiss kien ikun preokkupat u kien isejħilha dittatura għaliex kollox relattiv. Meta il-kelma tal-verità tal-Mulej hija ċara u tonda. Il-Mulej jsejħilna biex aħna nkunu maqudin miegħu. Kemmu ta' kuraġġ dan il-kliem li smajna llum fl-Evanġelju meta Ġesu jgħid jiena d-dilja vera u missieri il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa. U kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jnaddafa. Iż-żabra hija importanti biex is-siġra f'dal każ id-dilja tissaħħaħ ma anke jkollok siġra tal-larinġ jew siġra ta' xi frott ieħor, hemm bżonn li din tinżabar. Għal min ma jifhimx jgħidlek qed tagħmel ksara, qed taqta' l-frija, qed taqta' hekk, qed taqta' hekk, imma fil-fatt min jifhem jaf li s-siġra jkollha bżonn iż-żabra. U kultant aħna l-koll hemm bżonn li fil-ħajja tagħna spiritwali, fil-mixja tagħna bħala nsara, hemm bżonn li ninżabru. Jiġifieri nirriflettu ftit u npoġġu fil-ġenb dak li mhux qed jgħinna, dak li jfixkilna, u għalhekk neżaminaw lilna nfusna. Illum Ġesu qed jinsisti magħna ibqgħu fija u jien nibqa' fikom. Dan huwa n-nisrani, in-nisranija, dan huwa int l-esperjenza tiegħek, jekk inti tixtieq timxi wara Ġesu u timxi warah ta' bil-ħaq u mhux bil-kliem biss jew meta jaqbillek biss, inti tirrealizza li l-Mulej qed isejjaħlek biex tkun dejjem frabta miegħu. U min jixtieq ikun frabta mal-Mulej u jibqa' fiha, allura jgħix il-verità tal-Mulej u jwassal il-verità tal-Mulej mingħajr kantunieri. Il-verità tal-Mulej hija ċara. Hija ħasra meta ikun hemm persuni xi kultant il-verità jawġuha.
jew ituha sfumatura oħra. Ġesu qalilna llum jekk tibqgħu fija u klimi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Il-mulej hekk jimxi magħna. Insa tagħmel. Ħatibqa' maqut mal-mulej, ħatibqa' maqut bħalma il-fera imaquda mad-dilja. Mulej missier qaddis, aħna komunità ta' fidi tama u mħabba, inresqulek it-talbiet tagħna. Mulej missier qaddis, nitolbuk għall-Papa Ljun 14 u għall-isfijiet u s-saċerdoti mxerdin mad-dinja kollha biex kull fejn inkunu tassew għaddejja tal-verità u l-verità sħiħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-ħutna nsara ippersegwitati f'diversi pajjiżi tad-dinja. Ejnhom mulej għatjom il-kuraġġ u l-perseveranza li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk morda, speċjalment dawk morda b'mart terminali. Ejnhom mulej u għamel li jsibu l-għajnuna ta' min jista' itaffi l-uġieħ tagħhom bl-aħjar mod. U anki jiltaqgħu ma' nies li huma professjonisti li jgħinuhom u jissapportjawhom b'kull mod fuq kull livell fiżiku, emozjonali, psikoloġiku u spiritwali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru wkoll fl-eżis mejtin tagħna. Għamel mulej li jaraw wiċċek għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej missier qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u ħafna talb ieħor li hemm f'qalbna bħalissa. U għatina l-grazzja nitolbuk li aħna nibqgħu fik, nibqgħu ngħixu relazzjoni intima miegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. O Alla missier li tista' kollox, bibnek Ġesu Kristu Sidna inroddulek ħajr u nfaħruk għall-ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifruda minn xulxin minħabba l-ġlied u t-tilwin bejniethom, aħna nafu għax ġarrabnieh li inti tbiddel il-fema tal-bnedmin biex jerġgħu jinħabbu bejniethom. L-Ispirtu Qaddis tiegħek anqal il-qlub biex dawk li kienu għedewwa ta' xulxin jerġgħu jinħabbu bejniethom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxin u l-popli kollha jfittxu li jkunu ħbieb.
bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi iwaqfu l-ġlied, jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġid. Għalhekk jeħtieġ li aħna nroddulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedew ixandru il-kobor tiegħek u jgħidu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu sidna li ġi fostna f'ismek. U l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw li int tagħti lill-midinbin, it-triq li minna jaslinna is-slim tiegħek. O Alla, missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, int reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol f'dak il-lejl ħal-kalċi waqt li xandar l-ħnina tiegħek taħ lid-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabbtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis, nitolbuk ilqana l-koll ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U jżommna f'xirka waħda mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Isqof Anton, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel il-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' sliem. Kif ġbartna madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija, Omm Alla, ma' żewġa San Giuseppe u mal-qaddisin kollha. Hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien, biex jissieħbu fl-imkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja ta' sliem bi Kristu sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sida Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna starabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binala l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlista miktijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-barka twassal. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'dil ħajja u jħejjuna għall-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru imbirku l-mulej u nroddu ħajr lill-Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kull jum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema.
Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum offrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħa għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum offrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħa għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omalla tlob għalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem, akkumpanjata mill-anġli.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja u ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva
lilek nitnidu, aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-erbieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Ma tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejqa ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra għat-telfin li ġerrow fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja.
Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna il-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ l-irus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.